Min barra li Anton Buttigieg serva bħala t-tieni President tar-Repubblika ta' Malta, huwa jibqa' magħruf ukoll bħala poeta maħbub minn bosta qarrejja u l-awtur tal-awtobiografija mill-album ta' Ħajti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. John Buttigieg bin Anton Buttigieg sabiex jitkixxef aktar dwar dan il-personaġġ. Missieri twilet Għawdex, il-qara Għawdex, aħna il-razza tagħna ġejja minn Għawdex minn naħa ta' missieri. Sta 16 sena ġie Malta u kien jistudja il-kulleġġ ta' San Luigi u meta spiċċa mill-sekondarja mbagħad daħal l-università, però hu kien ukoll l-qassis. U laħaqsa kważi sar qassis għax laħaqsa l-livell ta' djaknu. U kien hawn il-Ħamrun kien jiċċelebra jieħu parti fil-liturġija tal-Knisja. U mbagħad marritlu l-volontà biex isir qassis u daħal jistudja l-liġi. U sar avukat. Kien jipprattika, kellu prattika mhux ħażin ta' avukat, anke serva xi żmien bħala notar. U mbagħad tħajjar għall-politika. Kien ħajru Mintoff u tela fil-Parlament fil-1955. Ġilet ħafna l-indipendenza ta' Malta. Kien kellu key role fl-imkien ma' Mintoff. Barra minn hekk ħadem ħafna għall-Kostituzzjoni tan-1974 meta hu kien wieħed mill-protagonisti tal-Kostituzzjoni li tan-1974. U kol ħadem biex jispiċċa il-bażi Ingliża minn Malta u li telqu l-Ingliżi. Ta' meta telqu l-Ingliżi kien il-President. Mbagħad miskin kif spiċċa minn President fl-81 l-83 qabdet marda terminali u miet. Miet kiteb 3 volumi tal-biografija tiegħu, beda minn Mendu Għawdex kif ġie Malta, anke l-gwerra pereżempju, ħafna għadhom il-gwerra, kif ir-rakkont li għamel tiegħu tal-gwerra, li x'ġara u ma ġarax fil-gwerra, dak very first hand. Anton Buttigieg għandu ħafna kodba, għandu mill-gallerija ta' Zużiti, Fanali bil-lejl, Għażba mar-rieħ, poeżija miġbura, u mbagħad għandu l-biografija tiegħu fl-arena, il-ballati, il-muża bil-kimono. Għandu ħafna kodba ta' poeżija. Il-poeżija kienet għal-qalbu wisq. Ngħidlek li iktar kienet għal-qalbu l-poeżija mill-politika. U kien il-poeta tan-natura u beda l-iktar meta beda fuq kienet tispira ħafna n-natura. Għax kien Għawdex ġej mill-kampanja, sfortunatament qed nitilfuha kollha. U kellu ħafna fuq in-natura, però mbagħad fuq kollox kien x'ismu anke fuq l-imħabba. Ma kienx filosofiku, bħal Dun Carmen, imma tista' tgħid kull aspett tal-ħajja kellu. U l-poeżiji tiegħu huma kollha il-biblioteka. Ġifieri qabel ma miet il-manuskritti tiegħu kollha qegħdin il-Biblioteka Nazzjonali. U anke jien wara mewtu tajt kien il-manuskritti u kollox tajt il-Biblioteka Nazzjonali. Għadni kemm tajthom ukoll dal-aħħar kont qed inqallab il-karti tiegħu u sibt l-aħħar speech illi għamel fil-31 ta' Marzu. U għat li xtaqt nżomm ma taħjar ikun hemmhekk u jiġi recorded biex il-nazzjoni kollha ir-rikordi tiegħu li kien speech sabiħ ħafna u storiku.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.